F'dibattitu bejn il-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriżi, l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli u l-kelliem għall-Enerġija tal-Partit Nazzjonalista Ryan Kallus spikkat id-differenza fil-fiżjoni għall-intrapriżi u n-negozji. Fil-Kamra tal-Kummerċ Mirjam Dalli notat kif il-Gvern irid jgħin lin-negozji ikunu aktar ambjentalment sostenibbli fost l-oħrajn, imma dan bajnuna gradwali li tinċentiva u mhux li tikkastiga kif qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista billi daħal pis ta' aktar minn 150,000 euro fis-sena biex dawn igawdu minn tnaqqis fit-taxxa. Tiġu għaw tagħmlu proposti laqqas bissantkom ideja fuq xi qegħdin titkellmu, qegħdin tgħidu li l-kumpaniji naħa nitfalkom pis finanzjarju żejjed, inkella lilek nikkastigak u ma ninċentivakx. Dik għalija inkwetanti. Meta kellek il-Patrick stess ħdejk jgħidlek kemm l-industriji għandhom bżonn l-inċentivi biex jagħmlu tranzizzjoni ħalli jkunu green u ħalli jkunu sustainable. Tgħinu lill-industrija tridu mhux titfawlhom pis u tippenalizzhom għaliex għadhom ma laħqux il-kriterju kollha tal-ESG ma tarax. Brian Kallus spiċċa bħal u miftuħ ma jafx se jaqbad jgħid, Mirjam Dalli notat kif il-wedid ta' Bernard Grek huma flajru u bla costings. Bir-rispett kollu tiegħek hija politika. La costed huwa studjata permetti li Rachel għax jiena daw l-affarijiet ma jogħġbuni xejn. Niġu nitfgħu mela 80% CO2 reduction by 2030. I asked them point blank, what is the cost of that? No idea. Niġu nitkellmu dwar offshore renewables. No idea, m'għandkomx idea għax ma studjajtu. Ħriġna b'idea qabilkom tal-offshore renewables. Ibbażata fuq 60-meter water depth. Mbagħad oġbitkom tajjeb. Hekk nieħdu pjaċir U aħna. jgħidulek fejn tagħmilha 60-meter water depth. Mu vera xejn. Jekk tagħmel proposal, study it, cost it. Il-Ministru Dalli spjegat kif il-Partit Nazzjonalista ħajperikola l-impjiegi tan-nies għaliex fil-verità l-kontijiet tal-enerġija tan-negozji se jisplodu l-fuq dak li jrid Bernard Grek. Tiġi tajt lin-nies li ħadd inħall mill-kuntratt tal-gass u settihom il-flus lura. Xi flus lura ħaddihom? Lill-industrijalisti li llum iħallsu on average rata ta' 13 cents. Din hija l-istatistika ta' January 2021. Settihom lura. Billi jibdew iħallsu bis-60 cents per unit. Taf xi fisser kumpanija minnkom li forsi jiġilkom il-kont 500 euros a month, tista' nitfa' figura, sewwa min jiġi iktar inqas whatever. Jibda jiġih 2500. Ma nafx minn fejn ġibhom Dak li ħadd qed ngħidlek minn fejn ġibha qed nagħmel il-kalkoli. Ma fimx il-proposta tagħna. Dawk intom naħseb tbatu ħafna biex tagħmluhom il-kalkoli. Lejn l-aħħar tad-dibattitu mbagħad Dr. Dalli tkellmet fuq proposti realistiċi u costed. Mela le, totali naqbel ma'kom, da mhux iż-żmien ta' Father Christmas. Għalhekk jiena meta niġu għaw, nitkellem bil-figuri. Għalhekk meta niġu għaw nitkellem b'xi ħaġa li hija costed u li hija studjata.